Fid-diversi ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż din is-sena diġà saru aktar minn 23,000 X-ray diġitali. Dan wara li komplew jissaħħu s-servizzi f'dawn iċ-ċentri bilan li tkompli tonqos il-pressjoni minn fuq l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Xi ħaġa li ma kinitx tkun possibbli mingħajr iż-żieda fl-investiment fuq l-apparat. Francis Piteri, koordinatur maniġerjali, fisser kif iċ-ċentri huma mamra biex jilqgħu għall-ħtiġijiet tal-lum. Kien hemm antiki imbidlu u żaru ġodda u diġitali kollha. Ġifieri issa l-primary care sar kollu diġitali. Il-health centers fejn hemm 5 centers fejn X-ray huma kollha diġitali, direct contact mal-professuri tagħna ġo Mater Dei. Jekk hemm bżonn jista' jsir report urgent dak il-ħin minn speċjalista, ġi rajna quantum leap, rajna qabża ta' kwalità enormi. Riżultat ta' dan kien hemm 617 il-pazjent li jużaw is-servizz tal-ġibs mill-istess ċentri tas-saħħa. Martin Balzan miċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid spjega li dan ikun sar b'konsultazzjoni mal-ispeċjalisti. Pazjenti li jkunu sofrew xi ġrieħi li forsi jkollhom xi dubju jekk kellhom xi ksur, m'għandhomx għalfejn imorru dirett Mater Dei. Jiġu hawnhekk, nistgħu nieħdulhom l-X-rays aħna, jekk ikun hemm ksur, aħna nitkellmu mat-tobba tal-isptar u tuna l-parir huma u jekk ikun hemm bżonn li jsir ġibs, nistgħu nagħmlu hawnhekk. Waqt żjara fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid fejn seta' jara wkoll l-apparat il-ġdid, is-Segretarju Parlamentari Chris Fern fakkar kif is-settur tas-saħħa primarju huwa prijorità għall-Gvern. Tant li waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ttieħdu kienet l-estensjoni tal-ħinijiet tal-ftuħ. Deċiżjoni li kienet segwita minn ħafna investiment kemm fit-teknoloġija kif ukoll fir-riżorsi fid-diversi ċentri madwar il-pajjiż.